Fid-29 ta' Ottubru tas-sena 2009 l-Kunsill kien approva li l-offerta l-ġbir temporanju tal-iskart tingħata lill-kumpanija Velġew. Is-Sindku ta' San Pawl il-Baħar li tiġi t-tifla tal-eks Ministru Censu Galea qed tgħid li ddikjarat il-konflitt ta' interess kif ukoll li ma vvutax. Jien kont iddikjarajt konflitt ta' interess. Il-minuti uffiċjali u approvati tad-29 ta' Ottubru tas-sena 2009 imkien ma juru li s-Sindku Graziella Galea ddikjarat dan il-konflitt ta' interess għalkemm il-Partit Nazzjonalista u issa l-Ministru Chris Sajt qed jiddefendu lil Galea billi jisħu mod ieħor. Fil-programm Affarijiet Tagħna ppreżentat minn John Bandi, Chris Sajt li huwa qrib ħafna ta' Graziella Galea għalhekk. U fil-każ tas-Sindku ta' San Pawl il-Baħar, l-ewwel qabel kollox hemm dikjarazzjoni tas-Sindku, dikjarazzjoni tal-Kunsuliera illi din ma ħaditx sehem fil-votazzjoni. Hi ma ħaditx sehem fil-votazzjoni u dak huwa fatt. Irrid ngħid illi s-Sindku Graziella Galea, il-Perit Graziella Galea, hija waħda mis-sindki li ħdimna mill-qrib flimkien u naf illi matul dan l-aħħar snin għamlet minn kollox f'lokalità kbira, lokalità li qed tikber, lokalità li għandha il-partikolaritajiet tagħha. U f'irnexxielhom jagħmlu ħafna u ħafna xogħol fil-lokalità ta' San Pawl il-Baħar. Is-Sindku Graziella Galea kienet ilha xhur sħaħ tiġi mwissija li l-offerta li ngħatata b'mod temporanju lill-kumpanija ta' Tziju Velġew kellha tiġi ppubblikata. Iżda hija dejjem injorat l-appelli li sarula inkluż mill-kunsillera sħaba li fit-tmiem din il-ġimgħa kienu mġela jiffirmaw dikjarazzjoni li semgħu lis-Sindku tgħid li Velġew jiġi tzjuha. F'din l-istqarrija li għas-Sindku hija prova b'saħħitha biżżejjed li mxiet b'mod korrett m'hemmx il-firma tas-Segretarju Eżekuttiv ta' dak iż-żmien li kienet hi li kitbet il-minuti u li mbagħad wara ġew approvati. L-istess Segretarju Eżekuttiv 6 xhur wara, jiġifieri f'April tas-sena 2010, wissiet lill kunsill immexxi minn Graziella Galea li l-offerta temporanja li ngħatat li Tziju kellha tiġi ppubblikata. Iżda hawn ukoll it-twissijiet li s-Segretarju Eżekuttiv għamlet lil Graziella Galea waqgħu fuq widnejn torox. Fl-aħħar sentejn u nofs it-Tziju ta' Graziella Galea ibbenefika minn offerta temporanja li kien tefa' f'Ottubru 2009 u sal-lum tiġa daħħal dħul nett ta' kważi 400,000 euro.